Il-President ta' Malta ta' t-mahfra prezidenziali ta' 30 jum li l-ħabsin kolla. Dan fuq il-rakomandazzjoni tal-kabinet li laqal appell tal-Papa Franġisku biex felu il-sena dedikata għal-ħniena tkun ikonsidrata mahfra li l-preġuniri. Il-mahfra ta' 30 jum se li l-kulmin prezentament et jiskonta sentenza, jat jistenna sentenza t jew jow jat jistenna li jinqata l-appell. Fil-waqt il l li qed jiskontaw iktar min sentenza wahda, mhumiex se jingħataw maħfra kull sentenza iżda 30 jum kollettivament. Il-Papa għamel appell għal maħfra tal-ħabsin l latta meċċeja u kien fid 29 ottubru li l-President ta' Malta Mir Luis Kolero Preka iċivit itra mis santa Sede b'din it-talba li ma talba referita għal konsiderazzjoni tal-Kabinet. Fl-istessetra l-Papa appella għal-ġustizja li matatiġ biskasti kizda anketa ma l-prigjonieri. Kellu l-ġublu tal-prigjonieri u tkellem ċar l-Papa dwar il-ħtieġa li kunem enfizi fu riabilitazzjoni soċiali tal-prigjonieri u mux marbuta biz ma sentenza li tkun punittiva. Il-Ministru għall-Intern Karmelo Abela stqarri li kif appella l-Papa il ħidma tal-Gverni affokata fuq riabilitazzjoni korrettiva fejn il-rizorsi kunu allokati biex il-prigjoniri joħorġu mill-ħabs persuni aħjar, riformati u lessi biex jitħlura fis soċjetà La ċisqof ċaċ ċikluna fi il-Knisja Maltija ringrazja l-Kabinet tal tal-l-risponda b-mod pozittif għat-talba tal-Papa u tal-impenn li għatjuri biex l-esperienza korrettiva tkun wahda tal riabilitazzjoni.